Godwin Sherry, ex-patri li kien intbat 5 snin ħabs brabta ma' każi ta' abbuż sesswali bosta snin ilu, ħareġ mill-faċilità korrettiva ta' Kordin fuq parole. Il-bord tal-Parole li huwa mmexxi minn imħallef irtirat huwa indipendenti mill-Gvern ma kienx unanimu fid-deċiżjoni tiegħu. Fi stqarrija l-Ministeru tal-Intern irrikonoxxa l-indipendenza tal-bord iżda qal li ma jaqbilx mad-deċiżjoni tiegħu. Żied ukoll li dwar dawn id-deċiżjonijiet ma ssir l-ebda konsultazzjoni mal-Gvern. Sherry li abbuża minn tfal li fl-imoddi kienu residenti f'dar San Giuseppe ħareġ sentejn qabel iż-żmien. Imkejjen qrib il-bord tal-Parole li konfermaw ma' One News li d-deċiżjoni li Sherry joħroġ fuq parole kienet waħda umanitarja. Dan minħabba li saħħtu ilha sejra lura tant li fl-aħħar xhur ittieħed l-isptar iktar minn darba. One News jista' jikkonferma uħud mill-kundizzjonijiet tal-Parole. Dawn jinkludu li ma jistax ikollu aċċess għal ċerti mezzi ta' komunikazzjoni bħall-internet u mobile filwaqt li kull meta joħroġ jekk saħħtu ttieħ irid ikun akkumpanjat minn persuni oħra. Naturalment Sherry mhux se jitħalla jkollu l-ebda tip ta' kuntatt ma' minuri. One News jista' jikkonferma wkoll li l-Offenders Assessment Board li l-bord tal-Parole jieħu l-parir tiegħu ukoll qabel mad-deċiżjoni. Il-Kummissjoni għal ħarsien ta' tfal u adulti vulnerabbli tal-Kurja wkoll reaġixxiet fi stqarrija insistiet li d-deċiżjoni meħuda mill-Kongregazzjoni għad-Duttrina tal-Fidi lura f'Ottubru 2011 li permezz tagħha Godwin Sherry tneħħa mill-istat klerikali tibqa' fis-seħħ.